Kull min għandu digri mill-Università ta' Malta u tinteressaħ il-produzzjoni tal-films issa għandu l-opportunità jagħmel kors f'livell ta' masters fuq l-istudji tal-films. Il-kors li se jkun disponibbli minn Ottubru li ġej se jkun miftuħ għal 15-il persuna bil-ħsieb li tingħata attenzjoni individwali. Il-persuna li se tieħu ħsieb dan il-kors hija l-Professur Gloria Lauri Lucente li tkellmet dwar l-aspetti li se jinkludi. Il-ġeneri ċinematografiċi, Malta wkoll bħala shooting location, mumenti ta' tranzizzjoni bħall-introduzzjoni tas-sound, tal-kulur, tal-widescreen, tad-digital. Spjegat kif il-kors jikkonsisti wkoll f'prattika minn script writing għal produzzjoni ta' short film. Il-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech spjega kif hemm bżonn li tkun żviluppata l-industrija indiġena Maltija u għalhekk wasal iż-żmien li l-Maltin jibdew jgħidu l-isteer tagħhom. L-industrija tal-films qed tikber brata maġla ħafna u għaldaqstant qed jiżdied ħafna x-xogħol. Irridu li aktar Maltin u Għawċin jidħlu fl-industrija tal-films qed nagħtu taħriġ kemm permezz tal-MCAST u issa din il-ġimgħa għandna wkoll ftehim mal-Università sabiex nħeġġu aktar nies u nitrenjawhom sabiex jaħdmu iktar fl-industrija tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis enfasizza li jeħtieġ ikun hawn attività tal-films matul is-sena kollha u għalhekk hemm bżonn ta' nies professjonisti. Qal li l-industrija qiegħda tikber u għalhekk għandna bżonn biżżejjed ħaddiema li jirrispondu għal din l-isfida. Dan huwa għaliex qed nemmnu li din l-industrija l qudiem se toffri jobs u jobs ta' kwalità illi jekk ikollna workforce tkun malma sew tista' faċilment tidħol fihom. Jiġifieri x'qed nagħmlu qed inġibu l-akkademja mal-industrija. Temm jgħid li filwaqt li s'issa l-impjieg fil-films kien wieħed okkażjonali, it-twemmin huwa li l-industrija tkun waħda li tagħti x-xogħol matul is-sena kollha.